Fil-Mellieħa għaddej xogħol ta' tisħiħ fis-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku fejn se jkunu qegħdin jiżdiedu man-netwerk xejn inqas minn 4 kilometri ta' cables ġodda. Dan ix-xogħol kollaborazzjoni ma' Infrastructure Malta u Transport Malta qed isir bħala parti mill-impenn tal-Eni Malta li tqiegħed 60 kilometru oħra ta' cables ġodda taħt l-art biex il-pajjiż ikollu infrastruttura b'saħħitha. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli tenniet li permezz ta' dawn il-cables se tiżdied il-konnettività f'din il-lokalità fit-tramuntana tal-pajjiż biex tkompli tiżdied ir-reżiljenza u l-flessibilità fin-netwerk tal-elettriku f'21 lokalità. Fil-fatt fl-imkien ma' 82 kilometru ta' xogħlijiet ta' cables li saru fil-xhur li għaddew jingħaqdu magħhom issa il-ħidma fuq 60 kilometru ieħor ta' cables f'21 lokalità madwar il-pajjiż biex naraw li jkollna sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku aktar b'saħħitha. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Eni Malta l-Inġinier Ryan Fava spjega li matul is-sena li għaddiet ikkummissjonaw 54 substation ġdida u sar xogħol ta' tisħiħ f'76 substation oħra. Ngħaddu cable ta' 33 kV b'base distribution centers kif ukoll ġewwa l-erja tal-Mellieħa qed ngħaddu mal-medda ta' 10 kilometri tal-11 kV cables sabiex insaħħu l-erja tal-Mellieħa u l-madwar tagħha. Dan it-tisħiħ qabeż sew il-miri li Eni Malta kellha l-2024 kif sissa 166 feeder ġew konnessi man-netwerk f'diversi lokalitajiet u nbidlu wkoll 47 kilometru ta' linji fit-toroq.